Merħba tfal, nilqakom. Il-ktieb li se naqraw illum jismu Wiżżu u r-Rigali. Huwa miktub mill-Lora Wall u Illustrat minn Rebby Vella. Ejjew naraw fuq x'inhu dan il-ktieb. Amanda u Wiżżu sabu nvit. Kien għall-festin ta' Ben u Ken. Amanda ma kellix libsa sabiħa għall-festin. Lanqas rigal ma kellha? Ejja morru nixtru, qalet il-mama. Wiżżu qatt ma mar fil-ħwienet. Fil-ħwienet kien hemm ħafna nies. Wiżżu ra tara x'stramp. U poġġa l-pala ta' siequ fuqu. Wiżżu tela l-fuq. Amanda telet minnaħa l-oħra. Wiżżu niżel minnaħa l-oħra. Amanda waslet dejn Wiżżu. Huma raw ġugarell speċjali. Wii! Il-mama Amanda u Wiżżu daħlu f'ħanut tal-Kotba. Amanda u Wiżżu sabu rigal tajjeb għal Ben. Dal-waqt imorru niklu xi ħaġa. Amanda ordinat ġelat kbir. Hi qasmet il-ġelat ma' Wiżżu. Kemm hu tajjeb, qalu tnejn fl-istess ħin. Wara marru fil-ħanut tal-ġugarelli. Amanda raddar sabiħa tal-pupi. Wiżżu sab ħbieb ġodda. Fejn hu Wiżżu? Wiżżu rikeb fuq il-ferrovija. Ħalli l-ħbieb il-ġodda dawra mal-ħanut. Xi ġmiel, ir-rota ddur id-dur. Fl-aħħar Wiżżu sab ir-rigal perfett tal-Ken. Issa jmiss li jien nixtri tibdila għall-festin. L-ewwel Amanda fitxet żarbun ġdid. Amanda u Wiżżu ppruvaw ħafna kpiepel kuluriti. Wiżżu, ara x'kappell sabiħ ħsibt! Huma daħħu lil xulxin quddiem il-mera. Amanda ma sabitx il-libsa li xtraqet. Il-mama u Amanda għażlu xi lbiesi. Amanda pruvat libsa roża, u mbagħad ippruvat waħda blu, l-ebda libsa moġbita. Din tixraqli? Sar il-ħin biex imorru d-dar. Amanda u Wiżżu għeżru r-rigali b'karti koloriti. Huma marru ferħanin għall-festin. Nispera li tkunu kuntenti bir-rigali. Aħna ħadna gost nażluhom u x'veru Wiżżu. Onk, qal Wiżżu. U bekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. Issa llum tfal jien ħanurikom kif jitgeżru rigal. Jekk tkunu ħadd xi rigali lil xi ħadd, eżempju, tistgħu tagħmluh b'mod oriġinali u speċjali. U jien għamilt xi ħaġa hekk, din hija l-kaxxa lesta. Sempliċiment sibt kaxxa ta' żraben, karta li tista' tkun kulur li tridu, ġugarella u għamil xi ġfuf bil-karti tat-tajr. Mela, ħanurikom l-affarijiet li għandna bżonn. Għandna bżonn kaxxa ta' żraben bħal din. Għandna bżonn imqas, għandna bżonn tejp, għandna bżonn kollha biex inħlu ġfuf, għandna bżonn ġugarella biex norbtu ġfuf flimkien, għandna bżonn karta blu u karti tat-tajr kuluri li tridu. Tajjeb! Mela l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija li naqbdu karta tat-tajr u din ħadd intuża biex ingeżru r-rigal minn barra. Tajjeb!
Nabdu naqra tejp u nagħlquha l-ewwel minn fuq. U mbagħad mill-ġnub. U bekk għiżwirna l-kaxxa. Issa ħanurikom kif tagħmlu dawn iċ-ċfuf sewwa. Mela jien għandi 3 kuluri differenti, għandi l-aħdar, għandi r-roża u għandi l-oranġo. Naqtawa kbira kemm nkunu rridu skont kemm nkunu rridu li ċ-ċoff jiġi kbir. U rridu nagħmlu hekk. Irridu nitwhom bil-kontra qisu, mela l-ewwel nitwu din-naħa, bad neqilbuha u nitwa din-naħa. Nitwu din-naħa, neqilbuha u nitwu din-naħa u nibqgħu sejrin hekk. Ħalli jiġi meta nżommu min-nofs u nħallu l-ġnub jinfetħu jiġi qisu farfett tajjeb. Mbagħad naqtaw biċċa spaga. Ndawruha man-nofs. Nagħmlu għoqda, ndawruha darbtejn ħalli ma jinħallilniex. U nibqgħu sejrin hekk. U jiġi qisu farfett. U mbagħad sempliċiment naqbdu l-kollha u nwaħħlu dan iċ-ċoff mal-kaxxa. U ċfuf nagħmlu kemm irridu skont id-daqs tal-kaxxa u skont kemm irridu l-kuluri li rridu. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li għoġbitkom din l-istorja. Insellmilkom u nerġa' narakom.